il-benefiċi tal-aqda fl-Unjoni Ewropea u ma ċavetta għall-isfidi l-edda ta' l-Unjoni Ewropea, fostom il-tibdil fil-klima u l-immigrazzjoni. Dan kien il-ħsib tal-President ta' Malta, George Vella, li jena għatma 20 President ta' pajizi tal-Unjoni Ewropea li f konġunt għallu l-kontinent Ewropew irriti kompli għahdem għall-ideal u l-valuri għal ta' Ewropa imnebħam il-paċi u solidarieta. Saħu li l-aqda Ewropea teħtieġ vot b'saħħtu mill-popli tal-Unjoni Ewropea għalix il-ġajjini Ewropew jiddependi minn dan il-vot. Dan is sentiment inħassu kol minn ċittadini mill polonja l-Estonia u Renjunit li tkellmu ma televiġi Malta dwar kif l-Unjoni Ewropea ta' fetwa li ħajitom Obviously it's not perfect, but I think it's worth trying to make it better as much as possible. Unity is what we need. In Wales, it was really run down and EU funds spent a lot of money there and really invested in it and made it really nice. Yeah, I, th I think you know being together as you know one one uh, nation. I think it's a positive thing. I guess there's so much to offer from different EU countries, and I think it's really good that we stay together. We have like huge com uh, competition between countries. Like staying as a one uh, state, as a Europe, the whole Europe, it's the best uh, the best decision actually. Il ministro ha l-avvanzi li għamilna fejn jitħlu fondi, fejn l-infrastruttura, fejn l, l edukazzjoni. Rridu naraw u koll ċertu eh, eh, valuri pal-valur tal-paci, per eżempju, li illi edin eh, naraw sforz din l-għada illi jem, però rridu nkunu kritiċi u koll. Eh, nkunu kritiċi għax rridu intejbu l-Unjoni Ewropea, għax rridu li l tagħna għall ewropa aħjar timmaterializza. Il-kap tal-Musek, Mende Falson, għalt li l-attivitajiet li organizaw fil-Belt għal-Jum l-Europa servew biex jispiegaw l-opportunitajiet li toffri l-Unjoni Ewropea. Naqsmu ma' n-nis xitfisser l unjoni Ewropa u għanki għatu iktar informazzjoni mill-uffiċi differenti li rapprezentaw diversi uffiċi li għatu informazzjoni dwar l-Unjoni Ewropea biex fl-imkien aħna inkomplu, in -in l larfin dwar l-importanza tal-Unjoni Ewropea u xitfisser l-Unjoni Ewropea ċittadini tana jum l-Europa jifakar id-dikjerazzjoni ta' Robert Schumann fl-1950 li -passa l ewwel pass in ħolqien tal-Unjoni Ewropea mesta kooperazzjoni bejn il-Ġermanja u Franza fis-setturi tal-faħam u l-azzar.